B'investiment ta' 200,000 euro tiebet l-infrastruttura fil-laboratorju għas-servizzi agrikoli. Dan il-laboratorju twaqqaf il-fuq minn 40 sena ilu u joffri servizzi lill-komunità tal-bdiewa. Tul is-snin id-domanda tal-bdiewa li testjar tal-ħamrija u l-ilma tisqija kibret u allura r-istrutturar tal-laboratorju kien ta' importanza kbira. L-uffiċjal xjentifiku Mojra Paċ spjegat is-servizzi li jingħataw f'dan il-laboratorju. Il-Ministeru permezz tas servizz li jagħti mill-AgriConnect jinġiebu il-kampjuni tal-ħamrija f'dan il-laboratorju sabiex isiru t-testijiet meħtieġa. Nagħmlu testijiet kemm ta' nutrijenti bħal nitrat, il-potassju u l-fosfru u anke nagħmlu testijiet oħra fuq materjal organiku fil-ħamrija. L-uffiċjal agrikolu Michael Xiberras spjega kif isiru dawn it-testijiet. Hawnhekk din il-kamra nagħmlu l-ewwel proċess tal-ħamrija fejn il-ħamrija tiġi marbula u mnixfa fi fran apposta. Wara il-ħamrija tiġi tritjata permezz ta' ilma, taħlita ta' ilma u l-ħamrija. Namlu il-filtrazzjoni tagħha u jsiru numru ta' testijiet fuqha. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo qal li din l-infrastruttura se tissarraf f'servizzi aktar professjonali għall-bdiewa u r-raħħala. Tal-laboratorju huwa importanti biex jgħin il-bdiewa l-ewwel nett biex jilħqu l-isfidi illi hemm dal-produzzjoni u jkollhom kwalità aħjar. Fl-istess ħin ukoll jgħin l-istess bdiewa sabiex il-miżuri ambjentali huma jasservhom. Dan l-investiment huwa frott miżura fil-budget ta' din is-sena u x-xogħol li sar juri l-impenn tal-Gvern fis-settur.